Fl-isem tal-Missieru tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Il-paċi ma'kom. Ħutijew narfu ħtijietna biex nitħejjew tajjeb ħalli niċċelebraw il-misteri qaddis. Nistqalla Alla li jista' kollox u lilkom ħuti li nadnibt ħafna bil-ħsieb, bil-kliem, bil-għemil u billi ħallejt mirijieti. Tija tiegħi, l-akbar tija tiegħi. Għalhekk nitlob lill-imqazza Marija dejjem Verġni, lill-anġi u l-qaddissin kollha u lilkom ħuti biex titolbu għalija lill-mulej Alla tagħna. Eħenna lina Alla li jista' kollox jaffrinna d-dubietna u jwassalna l-ħajja ta' dejjem. Gloria in excelsis Deo.
nitolbu. U Alla ħanini qaf magħna bnedmin dgħajfa biex aħna nagħmlu l-festa tal-Om Qaddisa ta' Alla mtella s-sema meqjuma f'dan is-santwarju ta' Pinu bil-għajnuna tat-talb tagħha nintrefgħu minn ħżunitna u ngħixu ħajja qaddisa. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u miegħek jgħixu jsaltan flimkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qari mill-ktieb tal-Profeta Zakkarija. Għajad bil-ferħ u nfeċ f'Lena, bint Sion, għax arani ġej biex nagħmar f'nofsok, oraklu tal-mulej, u l-kotra kbira ta' ġnus jingħaqdu dakinhar mal-mulej, u huma jkunu l-poplu tiegħi. U jiena nagħmar f'nofsok, imbagħad inti taraf li l-mulej tal-eżerċiti bagħatni għandek. U l-mulej jieħu l-Ġuda bħala semu fil-wirt fl-art imqazza u jerġa' jaħtar lil Ġerusalemm. Żommu skiet quddiem il-mulej intom il-ħajjin il-koll, għastenbaħ mill-amarja mqazza tiegħu. Il-kelma tal-mulej. Sarm responsorjali ngħidu flimkien. Is-Satan jagħmel miegħi ħwejjeġ kbar. Ruħi tfaħħar il-kobor tal-mulej u l-ispirtu tiegħi jifraħ falla s-Salvatur tiegħi. Għaxu xeħet għajneħ fuq iċ-ċokon tal-qaddejja tiegħu ngħidu flimkien. Is-Satan jagħmel miegħi ħwejjeġ kbar. Iva, minn issa l-qudiem kull nissa li sejjaħ li ħinja. Għax is-Satan jagħmel miegħi ħwejjeġ kbar. Qaddis hu l-isem tiegħu ngħidu flimkien. Il-ħnina tiegħu tinfirex f'kull żmien fuq dawk li jibżgħu minnu. U wera l-qawwa ta' driegħu xerret lil dawk li huma mkabbra f'qalbhom ngħidu flimkien. Niżżel is-setana minn fuq it-tron tagħhom u għala ċkejknin. Mela b'kull ġid lil minnu bil-ġuħ u l-onja bagħthom il-barra b'xejn ngħidu flimkien. Ħaħsib Iżrael għaddej tiegħu għax ftakar fi-ħnina tiegħu. Bħalma wiegħed il-missirijietna b'risq Abraham u nislu għal dejjem ngħidu flimkien. Qari mill-ktieb tal-Atti tal-Apostli. Wara li Ġesu tela s-sema, l-Apostli reġgħu lura lejn Ġerusalemm mill-għolja msejħa taż-Żebbuġ li l-bogħod mill-belt daqs il-mixja tas-Sibt, jiġifieri xi nofs mil. X'indaħlu l-belt telgħu fil-kamra ta' fuq tad-dar fejn kienu joqogħdu. Huma kienu Pietru u Ġwanni, Ġagbu u Indri, Filippu u Tomas, Bartilmew u Mattew, Ġagbu bin Alfew u Xmun jgħidulu l-imħeġġeġ u Ġuda bin Ġagbu. U l-koll qalb waħda kienu jitolbu flimkien ma' xi nisa u ma' Marija Om Ġesu u ma' qrabatu. Il-kelma tal-mulej. U mu għall-Evanġelju. Alleluja, alleluja, alleluja. Ħinja int, Verġni Marija li jemmint, li seħ kull ma bat jgħidlek il-mulej.
Il-mulej għamel miegħi ħwejjeġ kbar hekk edna fis-salm responsorjali tal-lum is-setani għamel miegħi ħwejjeġ kbar. Hija espressjoni sabiħa li Sitna Marija tajt istess kont il-Vanġelu ta' San Luqa. U f'dan is-santwarju għażiż tal-Madonna ta' Pinu aħna niċċelebraw propju dak li għamel magħha il-mulej. Infakru it-tluħ tagħha fis-sema. Ix-xewqa tagħha li ngħidu 3 Ave Marijiet ġieħi 3 ijiem li għamlet fil-qabar qabel l-assunta tagħha. Imma irridu narfu li fl-espressjoni tagħha hemm ukoll il-karattru ta' Marija. L-ewwel nett lill-Alla tarfu bħala is-setani, dak li jista' kollox. U b'dan it-titlu għażiż qed taraf li Alla ta' min iħobbu imma ta' min jaraf ukoll li s-seta fuq kull seta ġejja minnu. Is-setani għamel miegħi ħwejjeġ kbar. U f'dan l-espressjoni hemm il-karattru tagħha għax hemm l-umiltà tagħha li taraf li Alla huwa Alla u allura qaddis
u l-isem tiegħu. Ma tiftaħarx Marija imma tirrikonoxxi li il-mulej xeħet għajnej fuq iċ-ċokon tal-qaddija tiegħu. U jekk kull nisel isejħilha ħinja dan għaliex is-setani għamel magħha ħwejjeġ kbar. Għamel ħwejjeġ kbar magħha fit-tnissil bla teba tagħha meta għażel li ħarisa minn kull teba ta' dnub. U ta' libertà sħiħa tgħidlu iva. Għamel ħwejjeġ kbar magħha fit-tmiem ta' ħajjita fuq din l-art meta ħarisa mit-taħsir tal-qabar. U ta' sem mill-glorja ta' bina anke fil-mod kif għaddiet għal ħajja ta' dejjem. Għax dan li niċċelebraw aħna fl-Assunta u li jiġi ċelebrat ukoll fil-kwadru li nqimu f'dan is-santwarju. Sitna Marija mtella s-sema hija waħda minna lil mulej ta' li tieħu sem mill-qawmien għal ħajja bil-qawwa ta' bina stess. Jekk jiġi timħarsa mid-dnub tan-nisel bil-qawwa tal-merti ta' bina, hekk ukoll bil-qawwa ta' bina hija mħarsa mit-taħsir tal-qabar. Tassew għandha li xtajt is-setani għamel miegħi ħwejjeġ kbar. Imma tajt xi ħaġa oħra li tot ħafna lina l-aħwa. Għaliex aħna iridu nieqfu wkoll u ngħidu magħha is-setani għamel miegħi ħwejjeġ kbar. Mhux ħwejjeġ kbar jagħmel magħna l-aħwa l-mulej meta jaħfrilna dnubietna, mhux ħwejjeġ kbar jagħmel magħna l-mulej meta jitmana il-ġisem u d-dem tiegħu, mhux ħwejjeġ kbar jagħmel magħna l-mulej meta f'xulxin jagħtina l-opportunità u l-faraġ li niltaqgħu miegħu. Dak kollu li għamiltu ma l-iżgħar fost dawn ħuti għamiltuh miegħi. Imma forsi jekk hemm bżonn li aħna nirringrazzjaw il-Alla bħal għamlet Marija għax is-setani għamel ukoll magħna ħwejjeġ kbar, huwa li niftakru fil-kelma għażiża tagħha. Il-ħnina tiegħu tinfirex f'kull żmien fuq dawk li jibżgħu minnu. Il-biża li semmi l-Madonna i utanni l-anja tal-Magnificat ruħi tfaħħar il-kobor tal-mulej fid-dar ta' Elizabetta f'Għajn Karem, mhuwiex il-biża tat-terrur, imma l-biża li taraf li l-mulej huwa sit tal-ħolqien, dak li ħalaq, dak li jidher u dak li ma jidirx, li huwa wkoll is-setani u li jistoqlu li jkun trattat, rispettat u maħbub ta' Alla li hu. Aħna nitolbu l-grazzja li hija don tal-Ispiritu Santu li jkollna il-biża tal-mulej, mhux it-terrur minnu. Kultant tisma' min ibeżżana bil-mulej. Jekk inti tifhem li Ġesu meta għallimna nitolbu, għallimna ngħidulu missierna, papà tagħna, mela jiena u nitkellem ma' Alla u nitolbu u nirringrazzjah, qiegħed nitlob u nirringrazzja lill-missieri li hu fis-smawiet.
li l-ħnina tiegħu tinfirex f'kull żmien. U l-istedina tiegħi llum fil-festa tal-Madonna ta' Pinu 2024 hija li nibdew minn issa minn din il-festa nippreparaw għal ġublew tat-tama tal-2025 lil Papa nieda fid-9 ta' Mejju u li se jinawgura fil-25 ta' Diċembru, fl-24 ta' Diċembru, u mbagħad fid-djoċeżijiet tagħna fid-29 ta' Diċembru li ġej, u li se jaħlu l-ġublew tat-tama, sena ta' grazzja, sena ta' ħniena. Il-ħniena tiegħu tinfirex f'kull żmien. U iżjed ma nirrealizzaw kemm Alla huwa setani fil-ħniena tiegħu magħna, iżjed ikonna il-qalb, il-kuraġġ, l-umiltà li aħna nkoll nkunu strumenti ta' ħniena. Li min jiltaqa' magħna jinduna li aħna ġarrabna il-ħniena ta' Alla u nqasmuha bidejna miftuħa. Għaliex Ġesu meta għallimna l-missierna qalidna hekk ukoll jekk intom ma taħfrux bil-qalb lil xulxin lanqas missieri ma jkun jista' jaħfrilkom għax tkunu għalaqtu qalbkom għal-ħniena tiegħu. Aħna meta nitolbu mal-Madonna biex il-ħniena tiegħu tinfirex kull żmien qed inġeddu t-talba li għallimna aħfrilna d-nubietna bħalma naħfru lil minuħati għalina. Mela aħna nitolbuh din it-talba l-mulej u di tkun preparazzjoni konkreta u prossima tagħna l-ġublew tal-2025. Li huwa ġublew li rid jimla lilna u lil Porxu tagħna bit-tama inkwantu aħna nsiru strumenti tal-ħniena tiegħu. Is-setani tas-sew jagħmel magħna ħwejjeġ kbar meta jaħfrilna. Jagħmel ħwejjeġ kbar magħna meta jitmana ġismu, jisqina demmu li mhumiex premju għat-tajbin imma mediċina għad-dajfin. Hija mediċina triq tagħna li tmantnina, li sostnina fil-pellegrinaġġ tal-ħajja tagħna. Għaliex wara kollox Marja stess tajt mela b'kull ġid lil minu bil-ġuħ. Mela b'kull ġid lil minu bil-ġuħ. Ejjew nitolbu fuqna, fuq pajjiżna li aħna jibqa' jkollna l-ġuħ u l-għaġġ ta' Alla. Għax kultant ngħixu donnu Alla ma jeżistix. San George Preka kienu Hoppi Gerger għal ħafna nies Alla zero kbir u kien jiskandi l-kelma zero kbir. Isu ma jeżistix rid jgħid. Imma jekk inti għandek il-biża ta' Alla, jekk inti tistmaħ, tħobbu, titrattaħ ta' Alla li hu, allura għandek il-għaġġ u l-ġuħ tiegħu. F'tal-boħra ta' San George Preka aħna għandna bżonn ngħixu din it-talba li għallimna hu. Sinjur Alla, jiena għandi bżonnok. Din it-talba l-aħwa aħna l-Maltin u l-Awċin għandna bżonna ta' li nerġgħu b'umiltà kbira fl-iskola ta' Marija induru lejn Alla is-setani li jagħmel magħna ħwejjeġ kbar u ngħidulu: Sinjur Alla, jiena għandi bżonnok. Sinjur Alla, aħna għandna bżonnok. Jista' jkollna kemm ikollna affarijiet ma nidħolx fid-dettalji
għax intom tifmuni. Imma jekk ma jkonniex il-Alla l-aħwa, kollox isirilna suf. U allura mal-Madonna, fl-iskola tagħha, illum lill-Alla ngħidulu b'umiltà imma b'fiduċja tal-uliet. Aħna irriduk f'qalbna, aħna rriduk fostna, aħna għandna bżonnok. Ma Marija aħna narfuk bħala setani li għamel magħha imma għamel magħna wkoll ħwejjeġ kbar. Jiena nemmen f'Alla wieħed il-Missier li jista' kollox li ħalaq is-sema u l-art, dak kollu li jidher u dak li ma jidhirx. Uħmu lej wieħed Ġesu Kristu, iben waħdini ta' Alla, imnissel minn Missier qabel kull żmien. Alla minn Alla, dawl minn dawl, Alla veru minn Alla veru, imnissel mhux magħmur, natura waħda mal-Missier u bih sar kollox. Niżel mismewiet għalina l-bnedmin u għal-fidwa tagħna u ħal-ġisem bis-seta tal-Ispiritu Santu minn Marija Verġni u sar bniedem. Salbuh għalina bata taħt Ponzju Pilatu, mietu difnuh u fit-tielet jum qam minn bejn l-imwiet skont il-kodba mqazza u tela s-sema u qiegħed fuq il-lemin tal-Missier u għandu jeġa jiġi bil-glorja biex jagħmel ħaq mill-ħajjin u mill-mejtin u s-saltna tiegħu ma jkollix tmiem. U fl-Ispiritu Santu mulej li jagħti l-ħajja ġej mill-Missier u mill-Liben li hu meqjum u mweġġa flimkien mal-Missier u mal-Liben u li tkellem fom il-profeti. U fi Knisja waħda qaddisa, kattolika, apostolika nistqar ma' mudija waħda l-maħfra ta' dnubiet u nistenna l-qawma mill-imwiet u l-ħajja ta' żmien li ġej. Amen. Faqda sħiħa ma' Marija l-Verġni il-mara tal-fidi u dik li tat ħajjita kompletament lill-Alla, impoġġu f'idejha t-talbiet tagħna u taħutna biex tressaqhom quddiem it-tron ta' Alla. Għal-Knisja mqazza tiegħek biex blajnuna ta' Marija turi lill-bnedmin kollha li Alla ħalaqhom għall-glorja tiegħu, turihom it-triq u tgħinhom fil-mixja tagħhom lejn is-sema nitolbu. Għall-mexxejja ta' pajjiżna kif ukoll tal-ġnus kollha biex imdawlin minn Omna Marija ifittxu dejjem li jaħdmu għall-ġid tal-popli ħalli jgħixu fil-paċi nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Minn dan is-santwarju għażiż ta' Omna Marija, kompli jixħed mulej ħarsa ta' mħabba fuq il-familji tagħna l-aktar dawk li fihom hemm il-firdiet u l-mart nitolbu. Ħajkun il-leħen ta' Omna Marija stedina għaż-żgħażagħ tagħna sabiex fis-skiet ta' dan is-santwarju jitalmu jisimgħu u jwieġbu għall-kelma tiegħek nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Minn fuq is-salib inti tajtna lil ommok biex tkun omna, żommna taħt il-ħarsa materna tagħha, ħadkun għalina gwida u għalliema spiritwali fil-mixja tagħna lejn is-sema nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. U mulej Alla tagħna li jogħġbok issejħilna biex jiġu f'dan il-post qaddis li minnu bl-interċessjoni tal-Verġni Marija mollija s-sema ix-xerre ta' kbir ta' grazzi fuqna, għatina qalb safja u twajba ħalli nikbru fil-fidi u mmexxin mill-kmandamenti tiegħek nitalbu nħobbu lilek fuq kollox u lil ħutna bħalna nfusna bi Kristu Sidna.
Itolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob lill-Alla l-Missier li jista' kollox. Jilqa' lejn bidejk is-sagrifiċċju għat-tifrir u l-glorja tal-ismu għat-tiġi tagħna u tal-Knisja mqazza kollha tiegħu. Ferħanin fil-festa ta' ibnek nofrulek mulej is-sagrifiċċju ta' tifħir biex din il-qima qaddisa u l-grazzja tiegħek niksbu dejjem iżjed il-frott tal-fidwa tagħna bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. Miegħek ukoll. Nerfgħu qlubna l fuq. Nerfgħuhom lejn il-mulej. Niżoħaj lill-mulej Alla tagħna. Hekk sewwa u hekk xieraq. Sewwa u xieraq tas-sew mulej missier qaddis. Alla ta' dejjem li tista' kollox. Tajjeb u taġi tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien nrodulek ħajr u nfaħrukum berkuk waqt li qegħdin nagħtu ġieħ lill-Verġni mqazza Marija. Bil-qalb bla teba ilaqat il-verb tiegħek u stoqilha tnislu fil-ġuf tagħha ta' Verġni. Tat lid-dinja l dak li ħalaq kollox u hekk waqfet mal-Knisja fil-bidu tagħha. Ma ġenb is-salib laqat l-aħħar xewqat tal-imħabba ta' Alla lina biex tħares bħala wlieda l-bnedmin kollha imnislin għal ħajja tas-sema bil-mewt ta' Kristu. Isieħbet it-talb tagħha ma' dak tal-Apostli jew magħhom kienet tistenna il-miġja tal-Ispirtu mwiet u hekk saret iġbija tal-Knisja titlob. Imtella fil-glorja tas-sema b'imħabba ta' tieħossib il-Knisja fid-dinja u tħarisha fil-mixji tagħha lejn is-sema sa ma jasal jum il-mulej fis-seb kollu tiegħu. Għalhekk flimkien mal-anġli u l-qaddissin kollha intennulek l-innu ta' tifħir u ngħidu bla qiegħda. Qaddis tas-sew int mulej inti lajn ta' kull dussija, qaddis għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu. Li meta kien se jingħata biex minn rajħi bati bħal ħobs ratti l-ħajr qasam tal id-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u kulu l-koll minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalina. Hekk ukoll wara li klaħal kalċi reġarat il-ħajr tal id-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u ixorbu minnu l-koll għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' għal dejjem. Id-dem li jxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan tifkira tiegħi.
Dan hu l-misteru tal-fidi. Għalhekk aħna u nagħmlu dan tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni. U rrodulek ħajra xogħġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U miċ-ċokon tagħna nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sehem mill-ġisem u d-demm ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha. U taqaf l-imħabba fl-imkien mal-Papa Franġisku, mal-Arċisqof Charles li qed jippresidi din l-Ewkaristija, mal-Isqof tagħna Anton u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien. Ftakar fil-mejtin kollha, daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna lina il-koll nitolbuk, għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem flimkien mal-Verġni Mqazzo Malla Marija, mar-raġel ġus tagħha San Ġusepp, l-Apostli u l-Qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u insebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu ma' Kristu fi Kristu. Jingħata lilek Alla missieri tista' kollox flimkien mal-Ispirtu Santu, kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu liben ta' Alla Ġesu għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti f'ismawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum agħtina llum. Aħfrinna d-nubietna, għalma naħfru l-minu ħati għalina, la ddaħalniex fi tiġrib, iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tjiebu għal-ħina tijak il-paċi fi żmienna, biex inkunu ħilsa dejjem midnuk u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw ilena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li għat l-Apostli tiegħek, nħallilkom is-sliem, natikom is-sliem tiegħi, la tħares lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fili tal-Knisja tiegħek, għati jaslimu l-għaqda li jint trid fiha, int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxin. Dan hu l-ħaruf tal-Alla
dawn li neħidnu biet tad-dinja, ħenin dawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. U lej ma jistoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżda jtmiss kelma waħda u ruħi tkun infejqa. il corpo e il sangue di Cristo ci custodisca per la vita eterna. Amen.
nitolbu. Tqarbilna mulej bis-sagramenti tas-sema, aħna niċċelebraw il-festa tal-Verġni Mqazza Marija ta' Pinu. Għamel fil-ħnina tiegħek li aħna nimxu fuq il-passi tagħha u naqdu l-misteru tal-fidwa kif jixraq bi Kristu Sidna. Eċċellenza, nirringrazzjawk tal-li bħalma tagħmel ta' kull sena tiġi hawnhekk tiċċelebra din il-festa għażiża l-poplu Malti u Awċi. Aħna nafu bl-imħabba kbira anke personalment li inti għandek lejn il-Madonna ta' Pinu. Hekk issa fit-tmiem din iċ-ċelebrazzjoni l-Arċisqof jidħol fil-kappella f'riġlejn Omna Marija u għalina l-kol fisem il-poplu Malti u Awċi jgħid dawk it-tliet avamarijiet li talbitna ngħidu. Imbagħad flimkien inkantaw is-Salve Reġina u qegħdin nagħmlu stedina jekk hawn xi familji li jixtiequ jippreżentaw it-tarbija tagħhom fil-festa ta' Omna Marija jiġu magħna fil-kappella issa dritt kif jidħol l-Arċisqof ħalli mbagħad issir il-preżentazzjoni ta' dawn it-trabi lill-Verġni Mqazza Marija ta' Pinu. Min għandu it-trabi jidħol magħna issa fil-kappella. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Salve Regina, Mater misericordiae,
Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina tinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Tinbin issa u fis-sija tal-mewt. Malik Maria, grazie mia. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina tinbin issa u fis-sija tal-mewt. Bil-barka. Il-mulej ma'kom. Ikun imbirek isem il-mulej. L-għannuna tagħna f'isem il-mulej. Iberikkom Alla li jista' kollox il-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Morru fil-paċi ta' Kristu. Roddu ħajr